In-negozji bħalissa mhumiex qegħdin jinvestu, iżda l-għan ewlieni tagħhom huwa li jsalvaw minn din il-pandemija. Din hija waħda mill-konklużjonijiet li ħarġu minn rapport li ġie ppreżentat mill-Kamra Maltija tal-Kummerċ bl-isem l-Indiċi tal-Fiduċja. Fi żmien ta' pandemija u nagħmluha issa konsistentement 3 xhur dak kien biss l-ewwel wieħed, issa tibda tarana nagħmluh dak kull 3 xhur. Qed inkejlu x'inhi l-konfidenza ta' min verament qed imexxi l-ekonomija tagħna, ġifieri il-leaders tal-business, fuq kull settur li għandu x'aqsam mar-revenue, mal-profit, mal-impjiegi, u mhux biss kif qed inħossuna llum, imma kif qed nipproġettaw il-qudiem. Dwar dan ir-rapport kellem il-President tal-Kamra tal-Kummerċ David Twieref f'intervent waqt il-programm NetLife. Lan ta' dan ir-rapport huwa li tingħata stampa ċara dwar is-sitwazzjoni tan-negozji Maltin u barranin fid-dawl tal-pandemija tal-COVID. Fuq feedback maħniex sorpriżi li qegħdin nagħmlu però li fil-waqt li forsi aħna nieħdu l-informazzjoni ma' xogħol ngħidlu jiena kontinwament, hekk issa se nkunu qegħdin mod oġġettiv u mod xjentifiku u kostanti kull 3 xhur u nikkomparawh kif għatlem ma' pajjiżi oħrajn, nistgħu nkunu iktar xjentifiċi fl-apprezzament fl-understanding ta' dak li għaddejjin minnu aħna. Il-President tal-Kamra tal-Kummerċ kompla jgħid li din l-analiżi se tagħti ħarsa ta' x'jista' jiġri fil-futur biex in-negozji jippjanaw għal wara l-COVID. Dan issa se jkunu l-opportunità. One il-leġislatur, il-gvern, ikun jista' allura jagħmel l-inċentivi, jiddiżin l-inċentivi għal bżonnijiet reali ta' Malta kif qed jidhru li huma llum però aktar importanti kif in-nies kif qed ngħidu at the top of business qegħdin jaraw li se jiżviluppaw l-affarijiet fi 3 xhur, 6 xhur u sena li ġejjin. U dan naħseb huwa importanti. U nkun qegħdin nikkomparaw lil nafusna ma' pajjiżi oħrajn għax fl-aħħar mill-aħħar anki dak li ħajjer nixtieqna nagħmlu aħna ħafna drabi għandu x'jaqsam ukoll mal-konfidenza li għandhom nies bħalna fil-pajjiżi l-oħrajn li aħna nagħmlu negozju magħhom. Informazzjoni li waslet għand il-Kamra tal-Kummerċ jidher li n-negozji Maltin huma iktar kawti minn dawk barranin. Il-biża' ta' nies fin-negozju huwa jekk humiex se jkunu kapaċi jżommu miftuħin sal-aħħar tas-sena. 4 minn 5 jiddikjaraw li ġew affettwati ħafna minħabba l-pandemija.